سلام عليك ماريا بالgrazia mia il mole mie il mole mie imbek inti fost in-nisa Jien Sister Teresa, Sor Agostinjana insellimlek u nilqek għal dan il-programm ġdid li tul din l-iskeda se jlaqqana ma' personaġġ ferm importanti u popolari għalija, għalik u għad-dinja kollha. Dan il-personaġġ mhux ħlief Omna Marija, persuna eżis semmija li għexet il-ħajja tagħha fuq dak biss li rid Alla minna. Allura Marija tista' tkun mhux biss ta' gwida imma ta' xempju għalik u għalija. Allura eżis semmija rridu f'dan il-programm li se nagħmlu niskopru verament min hi Marija għalija. Tfajla sempliċi, bla ebda pretensjonijiet fid-dera tagħha, komuni bħal tfajliet l-oħra, f'omma siket. Titkellem biss fejn hemm bżonn biex tagħmel il-ġid. Għajnejha jitbissmu għax f'qalba hemm il-milja tal-ferħ. Tħobb Marija lil kulħadd u taqbeż għal min għandu bżonn. Il-manjieri tagħha huma ħelwin, delikata kemm jista' jkun u ma tafx titkabbar. Marija trid tkun ta' Alla biss. F'Marija allura Alla sab dak kollu li xtaq u għażilha għalih biex jagħtiha lilna biex tista' taħdem miegħu għal dawk li huma tiegħu. Marija hija l-mudell tagħna f'ħajjitna. Iżda li wieħed jimxi fuq il-passi ta' Marija mhix ħaġa faċli għalkemm possibbli. Marija f'kull mument ta' ħajjitha kellha fidi qawwija f'Alla. Fil-problemi tagħha dejjem afdat f'Alla. Kienet taf li Alla huwa aqwa minna. Bravu iżjed minna. U kull ċirkostanza kienet se twassal għal xi skop moħbi imma ta' ġid. Dak li tixtieq tgħallem lili u lilek Marija eżis semmija tul din l-iskeda li se nagħmlu flimkien. Nibdew issa billi insejħu fostna it-Trinità Qaddisa l-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Issa ngħaddu biex nibdew naqraw ktieb verament sabiħ u ta' tagħlim prezzjuż li se jkun magħna tul din l-iskeda. Dan il-ktieb iġib l-isem Marija Mara ta' żminijietna, miktub mill-qaddej ta' Alla Don Tonino Bello. Traduzzjoni tal-oriġinal tal-ktieb bit-Taljan li jismu Marija Donna dei nostri giorni ġie miġjub fil-sinna ta' fuq sew intom mhux vera eżis semmija Francesco Pio Attard. Fih disinni oriġinali ta' Nathaniel Tewma. Dan il-ktieb kien ippubblikat għall-ewwel darba minn Tapino Publication f'Novembru 2020.
l-Editur Ġenerali u Dun Gerard Buħaġar. Ejjew is-semmija issa nitkellmu ftit fuq l-iskop li kellu l-isqof Tonino Bello meta kiteb dan il-ktieb prezzjuż. U rrid jitkellem dwar Marija billi jitlaq mid-digriet tal-Konċilju dwar il-lajċi li f'numru 4 jgħid li Marija għexet fuq l-art. Mela Marija għexet mhux fi sħab, kienet mara umana, għexet bħalna il-ħajja ta' kuljum. Aħna fil-litanija Lawretana żissemmija u ġvera mdorrijin ngħidu wara r-Rużarju billi nsejħu lil Marija b'ħafna titli. Imma Don Tonino Bello f'dan il-ktieb jagħti titli oriġinali lil Marija li kif se tisimgħu tul din l-iskeda huma differenti minn dawk tas-soltu. U jixtieqna Don Tonino Bello jagħmlilna enfasi fuq din li dan il-ktieb ma naqrawhx min jiġi fidejh qed jgħidilna ma naqrawhx bil-għaġla jew kollu f'salt wieħed, imma nomodu niggustaw u inwettqu f'ħajjitna dak li sa jgħallimna. Nibda is-semmija tassa billi naqra il-preżentazzjoni ta' dan il-ktieb miktuba minn Dun Gerard Buħaġar, rettur tas-Santwarju ta' Pinu, fil-21 ta' Novembru. Kienet it-tifkira tal-preżentazzjoni tal-imqazza Verġini Marija. U t-titlu Niltaqgħu ma' Marija. Fis-sena 2004 konna waqqafna l-edizzjoni ta' Pinu Publication. L-għan ewlieni għaliex għamilna dan kien biex is-Santwarju ta' Pinu jgħin lill-poplu Malti u Għawċi jikber fid-devozzjoni u l-qima lejn Omna Marija. Li tkun devot ma jfissirx biss li tixel xi xemata li jiżżur lill-Madonna fis-santwarju tagħha jew sempliċiment tgħid xi ftit talb. Biex issir taf lil xi persuna u ssir tħobba jeħtieġ li tiltaqa' magħha, titkellem magħha u tagħtiha ftit mill-ħin tiegħek u hekk issir tafha aktar tas-sew u jikbru fik l-istima, il-ħbiberija u l-imħabba lejn dik il-persuna. Il-Konċilju Vatikan II fil-Kostituzzjoni Dogmatika dwar il-Knisja jallimna li id-devozzjoni Marjana vera għandha twassal għall-adorazzjoni ta' Alla u dan biex ikun magħruf, maħbub, imsebbaħ dan Alla kif għandu jkun billi nobdu mod speċjali il-kmandamenti tiegħu. L-om tagħna Marija tenna niltaqgħu ma' Alla biex lilu nagħtu kull glorja u tifħir kif għamlet hija stess. Dan il-ktieb li qed noffru li hu kitba tal-qaddej ta' Alla Don Tonino Bello ilaqana ma' Marija u fuq kollox
jenna nsiru nafuha aktar. Kif ukoll jurina bliema mod nistgħu niftħu qalbna magħha. Għal Don Tonino Marija ma hijiex dik li qiegħda fuq xi pedestal kif inħobbu npoġġuha fil-knejjes tagħna u veru. Għalih Marija hija l-mara li tinsab f'nofs il-poplu. Man-nies li magħhom timxi ta' kuljum biex tlaqqahom ma' bina Ġesu. Marija hija l-om, il-qaddejja u l-pellegrina li timxi magħna eżis semmija sakemm naslu biex nidħlu fil-mistrieħ tal-missier fis-sema pajjiżna. Imbagħad Dun Ġerard qed jgħidilna nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha li ħadmu biex dan il-ktieb jasal sa għandkom. Nirringrazzja lil Mons Carmelo Merċieqa li kienu flimkien ma' George Kassar li fl-2005 kien beda idewwaqna is-sbuħija ta' dawn il-kitbiet fir-rivista Madonna ta' Pinu billi jagħmel l-ewwel traduzzjonijiet għal-Malti f'siltiet qosra. Illum, grazzi għat traduzzjoni ġdida ta' Francesco Pio għat-tard, għandna l-ktieb kollu kemm hu u fil-lingwa Maltija. Ma nistax ma nirringrazzjax ukoll lill-artist Nathaniel Tewma li propju għal dan il-ktieb qed jagħtina 33 pittura oriġinali tal-figura tal-Verġni Marija fil-mod ta' kif jitkellem dwarha Don Tonino Bello. Grazzi wkoll lil Joseph Xwiereb għad-disien ta' dan il-ktieb. It-tama tagħna hija li dan il-ktieb jenna eżis semmija qed jgħidilna niltaqgħu mal-Verġni Marija li nsiru nafuha u fuq kollox nintebħu li Marija ma hijiex xi persuna ta' 2000 sena ilu, iżda Marija hi tassew il-mara ta' żminijietna. Naqraw issa eżis semmija id-daħla ta' dan il-ktieb li ġġib l-isem Ġawra ta' ktieb. Dan il-ktieb tal-Isqof Don Tonino Bello laqtuni 3 ħwejjeġ jgħidilna Mons Carmelo Merċieqa li kiteb din id-daħla fl-ewwel ta' Novembru 2020 kienet is-solennità tal-qaddisin kollha. L-ewwel li laqtu fil-ktieb jgħid il-messaġġ tiegħu. Dan l-Isqof biex jitkellem dwar Marija jitlaq mid-digriet tal-Konċilju dwar il-lajċi li f'numru 4 jgħid li Marija għexet fuq l-art. Mela mhux fi sħab. Kienet mara umana Marija, għexet bħalna il-ħajja ta' kuljum. Ja għexet ħajja komuni bħal kulħadd, ħajja ordinarja, imma simgħuha di, imma b'fidi u imħabba straordinarja. Marija kienet medija fil-familja u fix-xogħol, fil-faċendi, issajjar u taħsel, taħdem u tgħejja, tinseġġ u titlob. Fix-xogħol titħan il-qameh, taħmel ħobs, ittella l-ilma mill-bir, bħall-oħrajn, bħal kulħadd. Għalhekk, il-messaġġ ta' Don Tonino huwa dan. Marija, qabel ma ġiet inkurunata sultana tas-sema,
x'għamlet? Saqfet wiċċa mat-trab ta' din l-imsejkna art bħalma tagħmel kull persuna oħra. It-tieni li laqat lil Mons Carmelo f'dan il-ktieb kien it-titli oriġinali. Fil-litanija Lawretana insejħu lil Marija kif għedna b'ħafna titli, imma l-Isqof Don Tonino f'dan il-ktieb jagħti titli oriġinali lil Marija differenti minn dawk tas-soltu kif se naraw tul din l-iskeda u ġvierhom. Marija jimsejħa il-mara li tilqa, l-Unzjata, il-mara missjonarja meta għamlet iż-żjara lil Eliżabetta, il-mara li taqdi f'Nazzaret u f'Ajn Karem, il-mara tal-ħobs f'Betlem, id-dar tal-ħobs, il-mara tal-inbit ġdid f'Kana, il-mara eleganti fil-ġmiel tal-virtujiet tagħha. U t-tielet ħaġa li tolqtu huma talbiet mill-isbaħ għax kull kapitlu hu maqsum f'meditazzjoni u talba Marjana. Dawn it-talbiet ta' Don Tonino huma sbieħ fis-sempliċità tagħhom. Huma talbiet li ħerġin minn qalbu, mhux mill-pinna biss. Hekk ngħidu aħna fil-kapitlu li jġib l-isem Marija, il-mara tal-aħħar siegħa. Don Tonino hawn jiftaħ qalbu ma' Marija u jitlobha b'dawn il-frażijiet għalilha imqazza Marija, qom tal-aħħar siegħa, ħejjina għall-aħħar vjaġġ ta' ħajjitna. Lestinna l-passaport bil-firma tiegħek. Naddu dritt kieku mill-bib tal-ġenna. Aqlanna l-grazzja tal-amnestija jiġifieri il-maħfra ta' dnubiet. U se jerġa' jwissi Mons Carmelo jgħidilna eżis qarrejja dan il-ktieb taqrawx bl-għaġla jew kollu f'salut wieħed, omoduh u iggustawh. Naddi eżis semmija biex nagħti tarif fuq dan il-personaġġ li kiteb dan il-ktieb. Don Tonino Bello, il-qaddej ta' Alla, twieled Alessano Lecce fit-18 ta' Marzu 1935, ordnat saċerdot fl-1957, kien għal żmien twil edukatur fis-seminarju u kappillan. Fl-1982 sar l-isqof ta' Molfetta, Ruvo, Giovinazzo u Terlizzi, president tal-moviment Pax Christi. Ħadem bla għeda għal paċi u għal ħarsien tal-fuqra li joffrilhom kien fl-istess daru. Tiegħu id-definizzjoni ta' Knisja tal-Fardal biex juri il-ħtieġa tal-umiltà u l-qadi għax jeżisti ktieb sabiħ ħafna wkoll tiegħu li jismu il-Knisja tal-Fardal. Don Tonino miet fl-20 ta' April 1993. Fl-2007 il-Kongregazzjoni għal Kawżi tal-Qaddisin fetħet il-proċess tal-beatifikazzjoni tiegħu. Il-volum li qed nippreżentaw hu l-aktar ġabra għammiela u ħirġa mill-qalb
tal-ħsieb Marjan tiegħu, ħsieb li min-naħa tiegħu jiġbor il-viżjoni tiegħu tal-fidi, tal-Knisja, tad-dinja, ħsieb mhux tant sistematiku daqskemm mimli pazzjoni, parteċipazzjoni, ħlewwa, ċarezza, ħsieb li jitlob hekk li malajr tista' tagħmel talba minn kull paġna kif jissuġġerixxi l-eluq ta' kull kapitlu. Dan il-ktieb prezzjuż fih 31 titlu Marjan, 31 ritratt istantanju b'rispett u qima innamrata tal-Verġni ta' Nażaret li tanija għal żminijietna li l-istess Don Tonino Bello wasal biex ilissen fil-punt tal-mewt tiegħu flimkien ma' ħabibu Mons Luigi Bettazzi, Isqof ta' Ivrea. Fil-proġett tal-Biblioteka Marjana li jagħmel parti minna dan il-ktieb jidħol dritt wara xi kitbiet tal-missirijiet tal-Knisja. Il-qabża hi notevoli, imma fil-faqar tagħna jidhrilna mhix azzardata. Il-kontinwità hi garantita minn nif spiritwali li f'Don Tonino bħal f'Bernardo ta' Clairvaux u Romano l-Melodi ixxierek flimkien tifħir u poeżija, l-invokazzjoni mqanqla u l-karattru eżortattiv tad-diskors kateketiku li jsir aċċessibbli għal folol kbar tal-fidili. Fit-test jispikkaw ġbijat mhux tas-soltu u li qatt ma rajniehom attribwiti lil Marija. Xi drabi kjarament kontra kull tendenza fejn tidħol id-devozzjoni li żjed tradizzjonali. Mal-kliem ta' ġieħ kull kapitlu iżid dak ta' eżortazzjoni waqt li t-timbru qawwi tal-poeżija ma jintilifx fis-sofistikazzjonijiet letterarji żejda. Imma jorbot b'logħob għaref bil-metafori mal-ħajja ta' kuljum li lejha fl-aħħar mill-aħħar dejjem idur. Dan ir-riferiment għall-lum li xejn moħbi jimmarka l-attwalità ta' kitba, antoloġija ta' ħsibijiet jew album biex nibqgħu fis-simpoloġija fotografika li għandha s-seħer ta' apokrifu u l-urġenza ta' stedina, dik li tixprunana eżis semmija mingħajr rettorika kif jismu wieħed mill-kapitli biex nitalmu. Isimgħu x'ridna nitalmu. Ridna nitalmu ħarsa ġdida fuq l-oħrajn, ħarsa ġdida fuq Alla, ħarsa ġdida fuq id-dinja. Bħal Marija, bħal tagħha mara tal-ewwel ħarsa. Qabel ma nagħlqu eżis semmija hekk nixtieq nitkellmu ftit fuq din Marija, mara tal-ewwel ħarsa. Iva, kienet hi l-ewwel waħda li samret għajnejha fuq il-ġisem eri ta' Alla kif twilet u ġvieru. U minnu fih Marija geżbritu bil-ħarsa tagħha qabel ma geżbritu bil-faxex. Anzi, minnu fih kennitu fil-fisqija kważi biex ma tħalli xejn jintilef mid-dawl ta' dak il-ġisem qaddis u ma tibqax fil-ama. Emmu l-mistenni mill-ġnus mimli u mifli mill-għajnejn ta' Marija
bħal ħaruf iterter bil-bart li ommu tant ħadet ħsiebu. Nifqu hawn illum eżis semmija jien nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Isa Maria,